Ġesu Kristu rrid li l-qadi ikun wieħed mill-karatteristiċi ewlenin tal-Knisja tiegħu. Il-missjoni tal-Knisja hi li taqdi fix-xandir tal-bxara tajba u li tieqaf ma' minnu fil-bżonn. Għalhekk nitalmu li l-membri tal-Knisja huma monija bis-saċerdozju universali. L-Knisja għandha l-missjoni li tkun pont bejn Alla u l-bniedem billi twassal lill-bnedmin l-imħabba tiegħu, allura l-imamdin kollha għandhom sehem f'din il-missjoni. Dan hu s-saċerdozju universali li fih għandhom sehem l-insara kollha. L-insara kollha mela għandhom il-missjoni li jaqdu kif jagħmel Sidna Ġesu Kristu. Il-Knisja imonija b'dan l-ispirtu ta' qadi u naraw sa mill-ewwel waqtiet tal-eżistenza tagħha. Fl-Atti tal-Apostli naraw li l-Apostli kienu nkwetati għaliex kien hemm min qed ilumhom fuq it-tqassim tal-ikel biex jgħinu lil minnu fil-bżonn. Huma qablu li ż-żewġ forom ta' qadi huma importanti, kemm ix-xandir tal-bxara tajba kif ukoll il-qadi fil-karità lejn minnu fil-bżonn. L-Apostli ħassew li billi huma semgħu ix-xandir tal-kelma direttament mingħand Kristu nnifsu ma jistgħux iħallu dan il-ministeru. Għalhekk mimlijin bl-Ispirtu Santu iddeċidew li jażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-missjoni l-oħra li jqassmu l-karità lil minnu fil-bżonn. Dawn ġew imsejħa diakni, kelma li bil-Grik tfisser qadi. Għalkemm l-ewwel ħidma ta' dawn id-diakni kienet li tqassam il-karità, fl-Atti tal-Apostli naqraw li 2 minnhom kienu jaqdu wkoll billi jwasslu l-kelma tal-Alla. Dawn kienu Stifnu li mitmartri u Filippu li nsibuh jispjega silta mill-ktieb tal-profeta Eżajija lil wieħed mill-Etjopja. Dan ifisser li missjoni tad-diakni kienet tolqot iż-żewġ missjonijiet tal-Knisja. Ma' żmien id-diakonat sar grad mis-sagrament tal-Ordni Sagri mal-Presbiterat u l-Episkopat. It-tlieta għandhom rwoli differenti fil-Knisja, iżda ma' żmien id-diakonat beda jfisser biss tappa qabel il-Presbiterat. Wara l-Konċilju Vatikan it-tieni, id-diakonat ingħata l-post li jixraqlu fil-ħidma tal-Knisja b'ministeru partikolari. Għalhekk beda jissemma id-diakonat permanenti. U mhux sempliċement diakonat għal perjodu qasir qabel il-Presbiterat, għaliex id-diakni kollha kienu jsiru saċerdoti. Id-deċiżjoni dwar jekk id-diakonat jingħatax bħala ministeru permanenti ġiet imħollija f'idejn kull dioċesi. Kif kulħadd jaf, sissa d-dioċesi tagħna qatt m'għandix id-diakonat permanenti. Issa jien inħoss li għandna nintroduċi dan il-ministeru fid-dioċesi tagħna. Dan mhux għaliex qed jonqsu l-vokazzjonijiet, iżda għaliex hekk tidher aktar ir-rikkezza tas-sagrament tal-Ordni Sakri. Il-missjoni tad-diaknu permanenti hi vokazzjoni. Mhux inti tagħżel li ssir diaknu permanenti, imma Alla jsejjaħlek għal dan il-ministeru u inti tgħidlu iva. Għalhekk bħal fil-każ tal-Presbiteral, dawk l-irġiel li jitolbu biex isiru diakni permanenti irridu jgħaddu minn proċess ta' disċerniment dwar il-vokazzjoni tagħhom kif ukoll minn screening. Jekk ikunu miż-żewġin, ikunu jeħtieġu l-kunsens tal-mara tagħhom, ovvjament. Min jiġi aċċettat għal dan il-ministeru ikun irid jagħmel żmien ta' formazzjoni li jieħu madwar 3 snin. Id-diaknu ma jkunx marbut ma' parroċċa, iżda direttament mal-isqof tad-dioċesi biex jgħin direttament lill-isqof jew iservi fil-parroċċi u f'ħidmiet oħrajn skont l-esiġenzi tad-dioċesi. Wara l-Konċilju Vatikan it-tieni ġew introdotti forom oħra ta' qadi fil-Knisja
li bdew jissejħu ministeri laikali. Jissejħu laikali għax billi daw ma jirċevux is-sagrament tal-ordni sakri jibqgħu laiċi. Dawn huma persuni irġiel u nisa li jirċievu mandat mill-isqof biex imexxu jew jgħinu f'xi qasam speċifiku tal-Knisja bħalma hu it-tagħlim tal-katekiżmu, għajnuna fil-parroċċa jew fl-isptarijiet. Ovvjament, hemm diġà ħafna nsara li jagħmlu din il-ħidma volontarjament, imma fil-ministeri laikali l-insara jirċievu l-mandat direttament mingħand l-isqof biex jeżerċitaw dan il-ministeru. Id-djakni permanenti iżda ma jibqgħux laiċi għax isiru kjeriċi billi jirċievu is-sagrament tal-ordni sakri. Għalhekk wara snin ta' riflessjoni u konsultazzjoni wiesa, jidher li wasal iż-żmien biex nibdew il-proċess li għadni kemm spjegajt, ħalli fid-djoċesi tagħna jibdew jiġu ordnati djakni permanenti u jingħataw il-ministeri laikali. Nitolbu lill-Ispirtu Santu biex idawwalna u jimlina bil-grazzja tiegħu, ħalli nissiebu f'dan il-ministeru ta' qadi li l-bnedmin ħutna fil-Knisja skont is-sejħa tiegħu, bl-imħabba u bil-ġenerożità.